Mill-inqas 60 persuna ndarbu wara li żewġ ferroviji ħabtu f'xulxin viċin New York. 5 minn dawn il-persuni jinsabu f'qagħda kritika. B'xorti tajba ħadd ma miet u mifhum li kien hemm madwar 250 ruħ fuq il-ferroviji li ħabtu l-ġimgħa filgħaxija. Waħda mill-ferroviji telqet minn stazzjon fi New York biex tmur fit-trieqta lejn Connecticut u fit-triq ħarġet mill-linji u għal xi raġuni baqgħet dieħla ferrovija oħra. Investigaturi qed ifittxu l-kawża tal-ħabta kemm l-indikazzjonijiet juru li dan ma kienx ajr inċident. Franza fost l-14 il-pajjiż madwar id-dinja li għadha kemm illegalizzati żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Permezz ta' din il-leġiżlazzjoni, koppji tal-istess sess ser ikunu jistgħu jingħataw id-dritt li jadottaw it-tfal. U mifhum li l-ewwel żwieġ omosesswali fi Franza jista' jseħħ wara 28 ta' Mejju. Kelliem mal-Assoċjazzjoni LGBT fi Franza stqar li din ġurnata ta' ċelebrazzjoni u li Franza għamlet pass il qudiem għalkemm hu ta' dispjaċir li dan kollu seħħ f'ambjent ta' vjolenza omofobika, b'referenza għal protesti li saru f'dawn l-aħħar xhur. Il-Korea ta' fuq sparat żewġ missili kmin is-Sibt filgħodu filwaqt li missila oħra ġiet sparata wara nofsinhar b'riżultat li waqgħu fl-ibħra tal-Lvant. Uffiċjali mill-Ministeru Korean stqarrew li huma qegħdin isegwu din is-sitwazzjoni b'attenzjoni kbira. Filwaqt li sorsi stqarrew li dawn kienu parti minn proċess ta' rutina militari u mifhum illi dawn l-attakki seħħew band ta' protesta kontra l-kollaborazzjoni tal-Korea ta' Isfel u l-Amerika waqt taħriġ militari li seħħ fl-ibħra tal-Lvant kmieni matul din il-ġimgħa. Dawn l-attakki seħħew diversi ġimgħat wara l-wasla tal-aħħar grupp ta' ħaddiema minn żona industrijali fil-Korea ta' fuq. It-tensjoni komplet tiżdied wara li x-xahar li għadda kien hemm teddida mill-Korea ta' fuq dwar il-possibilità ta' attakki fuq il-Ġappun, il-Korea t'isfel u l-bażi militari tal-Amerika fir-reġjun.